Ġie ppubblikat l-avviż legali li permezz tiegħu Project Green se tkun tista' twettaq b'ritmu aktar maġġel proġetti ta' spazji miftuħa u ġonna fil-komunitajiet Maltin Wawċin li jitgawdew minn kulħadd. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela kif kienet jiġi intervistat fil-programm Extra it-tnejn filgħaxija fejn irrimarka wkoll li ġie ppubblikat avviż legali ieħor li bih l-awtorità tal-ippjanar qed issaħħaħ ir-regolamenti fuq żviluppi f'siti industrijali li huma mmexxija mill-Indis u l-Malt Enterprise. Aħbar għadna kif għaddejna DNO, ġifieri Development Notification Order, ġifieri dik il-proċedura simplifikata li se tkun totta l-Project Green li hija l-aġenzija li hija mobbija bir-responsabbiltà li timplementa dan il-proġetti li kull proġett ta' natura ambjentali se jiġi fast track issa. Mhux tittoqgħod tistenna xhur u snin biex jingħata permess biex ikun jista' jsir proġett ambjentali, ma dak jiġu fast tracked u hija riforma li propju għaddejna f'dawn l-aħħar jiem, ġifieri kemm dak il-proġetti li tagħmel Project Green kif ukoll dak li jagħmlu l-kunsilli lokali però jkunu approvati minn Project Green u entitajiet oħra tal-Gvern. Iżda dan mhux biss hekk kif għal din is-sena biss, Project Green għandha skedat issatax il-proġett ambjentali ta' spazji ħoddoru miftuħa. Fuq l-istess tema dik tal-ambjent il-Prim Ministru ma naqas milli jsemmi l-art ta' Bulebel fejn grazzi għal dan il-Gvern art ta' madwar 126,000 metru kwadru jew l-ekwivalenti ta' madwar 18 ground tal-futbol li kienet indikata l-iżvilupp industrijali fiż-żona se tibqa' għal skop agrikolu. Jimxi jitfit ma dan kollu Dr. Abela qal kif il-Gvern huwa affukat kompletament fuq il-budget li jmiss u li kif il-ħidma hija intonata mal-prijoritajiet tan-nies. Waqt li qed nitkellem dwar narrattiva tal-importanza tal-isports ġewwa pajjiżna, tan-nutrizzjoni tajba, tal-importanza li rridu nagħtu lejn is-saħħa mentali, tal-parteċipazzjoni attiva taż-żgħażagħ fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż fuq il-bioekonomija, fuq l-enerġija rinnovabbli, fuq il-proġetti tal-offshore renewables fuq l-ibħra tagħna, fuq il-proġetti ta' Project Green, jiġifieri għandek fil-verità distinzjoni kbira fuq x'inhuma il-prijoritajiet li kull wieħed miż-żewġ partiti politiċi qed jipprospetta l pajjiżna. Il-Prim Ministru temm l-intervista billi aċċenna bl-aktar mod ċar li Gvern Laburista baqalu ħafna u ħafna xi wettaq favur il-Maltin u l-Awċin kollha. Għalija l-prijorità tibqa' illi neżegwixxi il-mandat l għandu l-Partit Laburista li wettaq il-prijoritajiet tal-poplu tagħna li nkompli ntejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Saqsejtni kif hemm l-enerġija qawwija u kemm ma tfadalx tara iżjed, jiġifieri u hija l-fema tiegħi li dan il-mandat għandna din-leġislatura għandna noħduha sat-tmiem tagħha, għandna l-entużjażmu biex inkomplu naħdmu qed nieħu pjaċir li b'mod pożittiv irrikonoxxejt din il-ħidma li hemm għaddejja u fadal ħafna u ħafna iżjed ħidma x'titwettaq